John Paul Charles Woods, is-suspettat fl-omiċidju ta' Charlene Farrugia, tressaq il-qorti fuq każ separat. Hold-up fi triq Rudar Jans fil-Gżira li wettaq madwar ġimgħa ilu. Quddiem il-Maġistrat Charmaine Gallia, Woods li għandu 39 sena wieġeb ħati tal-akkużi kollha miġjuba kontrih u ingħata 7 snin ħabs u multa ta' 4,200 euro. Imwieled fl-Ingilterra, Woods kien akkużat b'attentat ta' hold-up li żamm persuni fil-ħanut kontra l-volontà tagħhom li reżista u kien vjolenti fil-konfront tal-pulizija u li kiser kundizzjonijiet preċedenti tal-qorti fuq żewġ sentenzi separati u sar riċediv. Dan fil-waqt li fil-possess tiegħu dakinhar tas-serqa kellu sikkina. Dawn l-akkużi tressqu mill-ispetturi Leiden Zammit, Fabian Flery u Jonathan Ransley. Is-suspettat ewlieni fil-każ tal-qtil ta' Charlene Farrugia kien arrestat it-tnejn li għadda wara li spiċċa msakkar fil-ħanut sakemm kien eventwalment arrestat. Arrest li hu kien irreżista. Għal Woods der l-avukat tal-għajnuna legali Christopher Kirkop.